Natikom merħba nilqakom għall-edizzjoni oħra tal-programm Prijorita Malta. Sal-2030 il-mira tal-Unjoni Ewropea hija li l-emissjonijiet CO2 li joħorġu mill-vetturi jonqsu b'30%. L-Europarlamentari Laburista Dr. Miriam Dalli qiegħda taħdem fuq dan il-qasam fl-Unjoni Ewropea kif hija rapporter fuq waħda mill-aktar liġijiet importanti f'dan ir-rigward. U f'dan l-ewwel servizz ser nagħtu ħarsa lejn il-ħidma li qiegħda twettaq Dr. Miriam Dalli f'dan il-qasam u anke l-ħidma li qed issir lokalment mill-Gvern biex il-miri tal-Unjoni Ewropea jintlaħqu. Ta' spiss sirna nisimgħu ħafna fuq l-importanza li nnaqsu t-tniġġis tal-arja u l-problemi fuq saħħitna li jikkawża tniġġis, kif ukoll l-impatt li qiegħed ikollu fuq it-tibdil fil-klima. It-trasport huwa l-akbar sors ta' emissjonijiet CO2. Fil-fatt jikkontribwixxi għal 27% tat-total tal-emissjonijiet CO2 fl-Unjoni Ewropea. Żewġ terzi ta' dawn l-emissjonijiet ġejjin minn karozzi u vannijiet. Waħda mis-soluzzjonijiet li qed tipproponi l-Unjoni Ewropea hija li naqsu l-emissjonijiet CO2 tal-karozzi u vetturi kummerċjali żgħar, billi minflok karozzi li jaħdmu bil-petrol jew bid-diesel, nużaw karozzi li jaħdmu bl-elettriku jew riżorsi oħra li bihom ma jkunx hemm emissjonijiet jew inkella l-livell tal-emissjonijiet ikun wieħed baxx ħafna. L-Europarlamentari Miriam Dalli hija rapporter mill-Kumitat tal-Ambjent fih dan il-Parlament Ewropew fejn qed taħdem fuq ir-rapport ta' din il-liġi u li ġie ppreżentat quddiem dan il-Kumitat nhar l-4-16 ta' Mejju. F'dan ir-rapport Dalli qed tipproponi mira ambizzjużi sabiex l-emissjonijiet jonqsu bin-nofs sal-2030. F'pajjiżna ttieħdu diversi inizjattivi sabiex il-konsumatur jibda jinvesti f'karozzi li jaħdmu b'enerġija nadifa, fosthom permezz ta' skemi li jagħtu inċentiv finanzjarju li dawk li jixtru karozzi elettriċi jew inkella dawk li jaqilbu l-vetturi tagħhom għal gass. Iżda sabiex niddiskutu aktar fid-dettall dwar dan is-suġġett, ngħaddu issa għad-diskussjoni fl-istudios. Komplu issa niddiskutu dan is-suġġett wara li segwejna dan l-ewwel servizz f'dan il-programm u sa id-diskussjoni fl-istudio flimkien mal-Europarlamentari Miriam Dalli u s-Sur Peter Paul Barbara li huwa d-Direttur ta' Sustainable Mobility Unit fih dan Transport Malta. Grazzi ħafna li tinsabu magħna. Nibda daqsxejn minnek Miriam għax naf li dan is-suġġett qed taħdem ħafna fuqu fl-istituzzjonijiet Ewropej, naf li qed taħdem fuq il-liġi dwar l-emissjonijiet ta' CO2 li joħorġu mill-karozzi. Forsi tispjegana x'sar sissa u l-ħidma tiegħek x'kienet involvi f'dan il-qasam. Fil-fatt jiena il-draft person ta' din il-liġi tkun ħarġet proposta min-naħa tal-Kummissjoni mbagħad tiġi għandna fil-Parlament u aħna l-Parlament irridu nippreparaw il-pożizzjoni tagħna. Din ir-regolamentazzjoni ser tibda tot għal karozzi wara l-sena 2020 għaliex il-ħsieb huwa li il-CO2 emissions ġifiri it-tniġġis mill-karozzi ma speċifikament is-CO2 ikompli jitnaqqas aktar wara s-sena 2020. Issa il-karozzi l-maġġor parti tagħhom illum il-ġurnata huma internal combustion engine fejn inti għandek il-fuel tradizzjonali li n-nies jafu l-iktar bħala petrol u diesel u dawk huma il-karozzi tradizzjonali jew konvenzjonali li ħafna nies jużaw bħalissa. Ir-realtà hi li dawn it-tip ta' magni għandek limitu ta' kemm fir-realtà jistgħu naqsu CO2. Allura inti biex verament aħna naslu f'sitwazzjoni fejn il-karozzi tagħna fl-Unjoni Ewropea inaqsu l-emissjonijiet tagħhom irrid ikollok l-introduzzjoni ta' dawk li aħna din insejħulhom zero emission vehicles u low emission vehicles. Ħafna nies jafuhom tradizzjonalment forsi bħala l-karozzi elettriċi, imma aħna qegħdin ninsistu li huma zero emission vehicles, jiġifieri vetturi mingħajr emissjonijiet u vetturi b'emissjonijiet baxxi għaliex irridu nħallu wkoll l-opportunità l-alternattivi oħra li jista' jkun hemm apparti l-karozzi elettriċi. Anki nafu t-teknoloġija kemm qiegħda tavvanza b'mod qawwi, allura aħna rridu li inħallu dawn it-tip ta' karozzi li ikunu wkoll parti ikkaverjati koperti minn din ir-regolamentazzjoni. Ir-realtà hi li l-Unjoni Ewropea kollha kemm tixtieq li sas-sena 2050 is-settur tat-trasport ikun mingħajr tniġġis. U biex nagħmlu dan irrid ikollna l-liġijiet in place minn issa.
għaliex rajna wkoll li fl-Unjoni Ewropea kollha kemmi meta inti tieħu l-pajjiżi kollha flimkien l-età medja ta' karozza hija ta' 15-il sena li jfisser li aħna rridu naċċertaw ruħna li pereżempju sas-sena 2035 kemm jista' jkun karozzi fil-fatt ikunu diġà karozzi bit-tniġġis limitat ħafna jew jista' jkun jekk jista' jkun mingħajr tniġġis ta' xejn. Ir-regolamentazzjoni li qed naħdem fuqha jiena tħares biex ikollna anki target speċifiċi għas-sena 2025 u għas-sena 2030. Issa jiena meta ngħid targets mhux qed ngħid targets għal pajjiżna, aħna din nitkellmu dwar targets tal-flotot tal-karozzi. Ġifieri biex min jimmanifattura il-karozzi ikun qiegħed iżomm ma' dawn it-targets ta' tnaqqis fl-emissjonijiet għaliex nemmnu mbagħad dawk jekk min jimmanifattura l-karozza jilħaq it-targets, dawk il-karozzi ovvjament se jkunu qegħdin għaddejjin fil-toroq tal-ibliet u l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Lan ta' regolamentazzjoni ovvjament hija li jkollna kwalità ta' ħajja aħjar u kwalità ta' arja aħjar. Meta tqis li pereżempju f'pajjiżna l-iktar żewġ sorsi li kienu jikkawżaw tniġġis sa ftit ilu kienu l-enerġija u t-trasport. Issa l-enerġija pajjiżna mill-qabża mill-heavy fuel oil għall-LNG li għalkemm huwa fossil fuel però jniġġes ħafna nqas mill-heavy fuel oil. Però it-trasport imbagħad jibqa' issa sors l-iktar qawwi ta' tniġġis u allura jagħmel sens li nindirizzaw dak kemm jista' jkun malajr. Peter, bla dubju li biex nimxu lejn karozzi li inniġsu ftit jew li ma jniġsux, bla dubju li jeħtieġ li nagħtu ċertu għajnuna anke min irid jinvesti f'dawn it-tip ta' vetturi għaliex nafu li l-prezzijiet tagħhom għadhom ftit elevati fis-suq. Bħala Transport Malta toffru xi tip ta' għajnuna l min jixtieq jinvesti f'dawn it-tip ta' vetturi? Tajjeb wieħed grazzi tal-istudina Tajjeb wieħed jgħid, miex bdejna f'Malta fejn jitlu karozzi elettriċi għax hemm storja warajha. Fis-sena 2013 il-Gvern ħareġ ippubblika dokument, Malta National Mobility Action Plan, li huwa gwida għall-Gvern kif nippruvaw ngħinu l-teknoloġija ġdida tidħol fis-suq biex ikun hemm market access għal dawn il-vetturi. Kif qed tajjeb inti dawn il-vetturi huma prezzi tagħhom huma elevati. Dak iż-żmien ma kien hawn l-ebda karozza jew kienu hemm forsi waħda tnejn li kienu jiġu importati f'pajjiżna ma kienx hemm xelta ta' vetturi minn daw it-tip għalkemm kienu qegħdin joħorġu fis-suq Ewropew għall-marki lokali. Allura biex il-Gvern jimxi ovvjament manka mat-targets li semmi anke l-Onorevoli Dalli. It-targets li hemm fil-white paper ta' trasport fejn waħda mill-miżuri tgħid li sa sena 2050 il-flotta Ewropea urbana trid tkun kollha carbon emission free u sa sena 2030 nofs il-flotta li tkun qed tiġi mħaddma użata fl-aspett urban ukoll tkunu notfa. Aħna tajjeb li għandna nlaċċaw ma' daw il-targets fil-strateġija tagħna nazzjonali ta' trasport li kienet approvata mill-Kabinet u mill-Kummissjoni Ewropea. Użajna dawn it-targets tal-Kummissjoni Ewropea stess fejn diġà ngħid 30% 50% by 2030 u l-komplement tal-flotta by 2050 bħala target gwida għal-Gvern. Imma ovvjament titħafna xogħol biex tasal hemmhekk. Forsi kif qed jiftakar il-Prim Ministru ftit ta' xhur ilu wkoll ħabbar li ħadet waqqaf kumitat interministerjali biex naslu għal data tal-twaqqif ta' importazzjoni ta' vetturi li ICE, Internal Combustion Engine, li dawn jiġu replaced mbagħad registrations ġodda u importazzjoni ta' karozzi ġodda, tinkellmu fuq karozzi ġodda. Ikun hemm twaqqif għal din l-importazzjoni ta' dawn il-vetturi konvenzjonali. Fit-2013 ħriġna dan l-action plan, il-Gvern waqqaf pjattaforma, Malta National Mobility Platform, li hija magħmula minn stakeholders, inkluż Transport Malta u l-Gvern ovvjament, fejn bdejna x-xogħol biex nippruvaw nresqu teknoloġija lejn pajjiżna. Għamilna wattaqna żewġ proġetti ħalsin mill-fondi Ewropej, wieħed li MOVV taħt il-Life Plus Program u ieħor Port VV taħt il-Malta Italja Action Program. U ma żewġ proġetti ta' dimostrazzjoni li permess tagħhom bdejna l-infrastruttura lokali għax interess ftit li xejn kien hemm kemm mill-importaturi u ma tihomx tort għax il-prezzijiet kienu kif qed ngħidu elevati biex inqas jiġifieri mill-pubbliku. Allura qbadna dawn żewġ proġetti u permess tagħhom introduċejna il-vetturi li kien hemm qed joħorġu fis-suq dak il-ħin propizju fi 2013, ġifieri din hija teknoloġija
għada żgħira fil-fjur tagħha u aħna ridna nkunu pari passu ma dak li tiġi fl-Ewropa. U ridna nippreparaw ovvjament ta' teknoloġija ġdida. So dal-proġett kien xiri ta' flotta żgħira għall-Gvern, għall-Ministeru Trasport Malta, ta' vetturi tal-elettriku li kienu fis-suq dak il-ħin, kif ukoll il-bidu tal-infrastruttura tal-charging pillars fejn jidħlu ċ-ċarġar ta' vetturi. Bdejna b'network li fuq uridu nibnu ovvjament station targets oħrajn tal-alternative fuel infrastructure fejn il-pajjiż irid jipprovdi b'mod mandatorju numru minimu ta' charging points għall-pubbliku. Ovvjament, waħda mill-debates li kien hemm bejn il-gvernijiet, il-Kommissjoni u l-OEMs dawk li manifatturaw karozzi kienet min se jagħmel xiex. L-OEMs do jgħidu m'hemmx infrastruttura u l-gvern jgħid li wara tkun hemm id-domanda. U kien hemm id-domanda u s-supply. Allura il-Kommissjoni deċidiet li issa waqaf daqshekk argumenti u allura deċidiet li jkun hemm mandatory targets għall-infrastruttura fejn jidħol green vehicles, kemm CNG, kemm LPG, kemm hydrogen vehicles kif ukoll fuq diversi forum ta' vetturi elettriċi għax hemm diversi forum tagħhom. Allura aħna bħala pajjiż għandna mandatory target li sa sena 2020 sorry, qed tkollha 500 charging point li huwa minimum. Aħna minn dak il-target diġà għandna 104 points mill-500 u t-tomat li sa l-aħħar tas-sena 2020 ikollna il-full complement ta' 500 charging point. Bħala infrastruttura qegħdin avvanzati u komparabbli ma' ħafna pajjiżi u bliet Ewropej. Ġifieri aħna għandna network li huwa maqut flimkien f'netwerk wieħed MEP wieħed jista' jibbukja l-vettura u jiċċarġa l-vettura in real time. Jieħdu d-dejta minn hemm, ġifieri l-gvern irid issa jibni fuq din l-infrastruttura għax il-bażi qiegħed hemm. Għamilna studju fejn ġejjin il-komplement diġà ta' dawn il-charging points għal meta noħorġu tenders oħrajn biex jixtrabaw il-pillars ikunu nafu eżattament fejn ġejjin. Il-xogħol ta' pjanar u diżin huwa lest. Semmejt li wkoll tieni proġett li għamilna u proġett ta' demonstrazzjoni ieħor għaliex il-vetturi li kien hemm fl-ewwel sentejn tliet snin ovvjament jiġu replace għax it-teknoloġija tant tavvanza. Allura aħna ridna ikollna proġett ieħor biex inkomplu nkunu nistgħu nixtru l-vetturi u nħajru l-importaturi. Permezz ta' dawn il-proġetti kifet ħriġna tenders 5 darbiet ħadd ma bidja. Allura kellna arranġamenti ta' procurement ma' l-OEMs diretti biex niġibu l-vetturi. Li mbagħad skatta proċess li aġenziji ta' importaturi ta' vetturi ġodda ikunu jistgħu jibdew allura proċess ta' importazzjoni ta' vetturi. Fis-sena 2013 kifet, komma kien hemm żewġ vetturi. Illum għandna ma' 17 il-modell li qiegħdin fis-suq Ewropej jinsabu Malta, ġifieri kemm full electric, kemm plug-in hybrid electric vehicles u range extender electric vehicles. Ġifieri għandna x-xelta kollha kważi kollha li hemm ta' vetturi fis-suq Ewropew. Naf li matul din is-sena se jiġu introdotti vetturi oħrajn li jaqdu l-komplement tal-vetturi kollha li kważi huma wieħed isibhom fis-suq Ewropew. Il-gvern li joħroġ skemi ta' dat-tip mis-sena 2014, skemi li jagħmlu sens għaliex il-vetturi kienu fis-suq, mhux skemi toħroġ skema taf li mhux tittieħed għax vetturi m'hemmx. Ġifieri aħna għamilna skemi għax konna nafu li l-vetturi issa huma in place, huma fis-suq. Konna nafu bil-limitazzjoni ta' vetturi li kienu fis-suq meta bdejna, allura ħriġna numru ta' skemi differenti kif jagħmlu pajjiżi oħra. L-iskemi tagħna dejjem kienu komparativ ma' dak ta' pajjiżi oħrajn. Ħlif in-Norveġġja li ma tiċċarġax VAT għax dak huma out of the Eurozone. Allura ġifieri ma se nix nikkomparaw l-iskemi tagħna magħhom. Però mal-komplement tal-Eurozone area aħna il-targets tagħna, il-grants tagħna huma komparabbli tajjeb. Din is-sena ġejna ħriġna grants, għamilna inizjattiva ġdida li karozzi tal-elettriku full u range extender electric vehicles kif ukoll plug-in dawk li tipplagga mal-ħajt li huma hybrid se jkunu qegħdin igawdu minn zero reġistrazzjoni. Ġifieri zero registration tax li titla' considerance skont kemm kienet ħallas qabel għandek bej 2000 u 3000 u anke iktar skont il-tip ta' fattura li hi. Ovvjament il-grants normali għandna grant ta' 7,000 euro għal vettura ġdida meta tiskrapja oħra antika u għandna grant ta' 6,000 euro jekk inti mekollok vettura x'tiskrapja. Differenza ta' 1,000 euro dik id-differenza hija il-grant li jagħti l-gvern fi skema ta' scrappage fuq karozzi konvenzjonali Euro 6 jew il fuq. So dik hija l-differenza bejn 7,000 u 6,000. U għandna wkoll dis-sena raħasna iktar l-isfel il-grant ta' second hand electric vehicles peress li ma kienx hawn
u maċċaw il-kompliment kollu ta' vetturi li hemm ġodda li hemm fis-suq Ewropew, ridna aktar nagħtu il-pubbliku choice, vera huwa forsi unfair għall-importaturi ta' karozzi ġodda, imma din hija skema li mhux ħatibqa' fil-post la darba il-vetturi kollha li hemm fis-suq Ewropew jkunu fis-suq Malti. Dawn l-iskemi mhuwiex għal dejjem, jiġifieri dawn l-iskemi qegħdin hemm bħala inċentiv sakemm dawn il-vetturi jorsu fil-prezz u jiġu ekwivalenti għal vetturi li hemm bħalissa għax tinsewx l-ixxu mhix biss ta' emissjonijiet imma xi kkawża wkoll minn fejn jiġu l-emissjonijiet xi kkawżhom, jiġifieri congestion. Li jkollok pajjiż ġamjat kemm vetturi elettriċi u kemm huma vetturi konvenzjonali xorta ħajkollok inti tnaqqis fil-GDP u inconvenient kbir anke l-ekonomija tal-pajjiż. Ġifieri aħna nippromovu l-ewwel il-public transport, u mbagħad wara però ovvjament nippromovu l-karozzi ta' vetturi li ħamġu nas. Barra dawn u mbagħad għandna 2500 euro grant għal quadricycles electric u għal dis-sena introduċejna grant oħra ta' 400 euro għotja għal min jinvesti f'motur jew scooter li huwa tal-elettriku u 400 euro għotja wkoll għal min jixtri pedelek rota li taħdem motur. L-iskema wkoll miftuħa għal kumpaniji mhux biss għall pubbliku għall-individwi, jiġifieri jistgħu jieħdu sa 200,000 euro fi grants komposti mill-grants kif qegħdin biex dak li jkun kumpanija li trid tbiddel il-flotta tagħha tirriġenera b'waħda iktar nadifa tkun tista' tieħu dawn il-fondi wkoll. Daħħalna wkoll kunsilli lokali kif ukoll NGOs, jiġifieri miftuħa kważi għal kulħadd. Il-grant ma għal kulħadd. Għandna skema wkoll biex ngħidu l-importaturi tal-vetturi tal-karozzi li importaw vetturi ġodda, jiġifieri jieħdu grant ta' 25,000 euro biex jitrenjaw staff jew jagħmlu updating tal-garax tagħhom biex jixtru fast chargers jew teknoloġija oħra biex tgħinhom tiffaċilitalhom l-importazzjoni tal-vetturi. Bħala inċentivi jikkomparaw tajjeb ma' inċentivi li pajjiżi oħra. Jien qed nieħu gost nisma' l-Peter Paul isemmi pereżempju l-infrastruttura għaliex waħda mill-issues ewlenin li stakeholders anki jaqilgħu hija li m'hemmx biżżejjed infrastruttura mhux f'pajjiżna biss ta' mal-Unjoni Ewropea kollha kemm hi biex inti min ikun qed isuq karozza elettrika pereżempju jkollu sarħan il-moħħ li se jkollu fejn jista' jerġa' jirrifjulja l-karozza tiegħu, f'dan il-każ jirriċarġja l-karozza tiegħu u ttieħ għal distanzi kollha li jkun hemm. Jiġifieri li jkollok l-infrastruttura hija waħda mill-issues li n-nies ifittxu dwarha. Inti bdejt titkellem ukoll dwar is-supply u demand u ħafna drabi min jimmanifattura karozza jgħidlek m'hemmx biżżejjed domanda, il-konsumaturi li jridu karozzi elettriċi jgħidulek m'hemmx biżżejjed modelli, m'hemmx biżżejjed supply. Allura għalhekk aħna qegħdin nistennew li anke b'din il-liġi jiena nittama li jkun hemm il-push neċessarja biex il-produtturi tal-karozzi ikollhom anki l-inizjattiva biex jipproduċu aktar karozzi u allura il-konsumaturi sib aktar domanda. Tajb ngħidu li ħafna mill-produtturi tal-karozzi Ewropej diġà qegħdin jagħtu targets pjuttost ambizzjużi ta' x'huma huma l-pjanijiet globali tagħhom fejn jidħlu karozzi elettriċi. Issa aħna rridu li dawk it-targets globali jien irrid li narhom isaħħu fl-Unjoni Ewropea għaliex jekk karozzi kbar, produtturi ta' karozzi kbar jistgħu jipproduċu 50% tal-karozzi tagħhom għas-suq globali li huma elettriċi għaliex m'għandniex ikollna l-istess riflessjoni ta' dawk it-targets anke fl-Unjoni Ewropea. U ħadd gost il-Peter semma li l-Kummissjoni riedet li jkollna sas-sena 2030 50% tal-karozzi li jkunu elettriċi. Għaliex sfortunatament il-Kummissjoni Ewropea dan l-aħħar isa ħadet pass lura u kienet qiegħda anki kważi tipprova tissettilja l 30%. Ġifieri jiena waħda mill-issues li se jkolli biex kemm jista' jkun dik 30% tal-aħħar fuq għaliex jien onestament nixtieq li fil-sena 2030 ikollna 50% tal-karozzi tagħna li jkunu karozzi elettriċi u nixtieq li ikollna target ta' 50% anqas CO2 sas-sena 2030. Nista' nifhem għalfejn il-Kummissjoni forsi reġa' bdiela għaliex inti meta tqis li aħna qegħdin fis-sena 2018 u qed nitkellmu sena 2030 qed nitkellmu 12 sena. Meta tara l-lifetime ta' karozza, l-lifetime tagħha għandek u Malta għandek bejn 12 u 15 sena. Allura wieħed bil-fors kważi jrid jibda jgħid minn issa biex tilħaq 30, anke 30% hija ħafna għolja biex kollok il-flotta kollha riflessa b'dak it-target. Il-gvern irid jinċentiva aktar jew jieħu miżuri oħrajn biex jara li dak it-target jitlaħaq għax mhux target faċli fit-time span li għandna. U semmejt ukoll l-emissjonijiet. Aħna ma nippromovux biss il-vetturi elettriċi fejn jidħol CO2 emissions.
Tajjeb ngħid illi aħna iktar nippromovu il-vetturi elettriċi minħabba l-Air Quality, il-Framework Directive tal-kwalità tal-arja. Għaliex l-emissjonijiet li joħorġu mit-tailpipe tal-vettura waqt il-proċess tal-internal combustion engine, ovvjament hemm emissjonijiet li huma perikolużi għas-saħħa tal-bniedem, apparti CO2. Aħna l-antana huwa li nagħmlu l-ispazju urban iktar nadif fejn tidħol arja li aħna nieħdu nifs minnha. Kif ukoll ambjament għandek il-noise pollution, li għandek naqs sejjes, allura għandek a better quality of life għal residenti li jgħixu fil-fabrik urban. Meta jidħollu l-emissions, wieħed irid jara minn fejn qed tiċċarġa x'inhu l-fuel li permess tiegħu inti qed tieħu l-elettriku, kif qed jiġi produced. Franza għandhom ħafna nuclear plants, per eżempju, u l-Ġermanja wkoll. Allura il-mix tagħhom ta' produzzjoni ta' enerġija hija aktar nadifa minn tagħna, ġifieri aħna kemm għandna tajjeb li sar hekk li qed naħdmu bil-gass issa, però huwa kif qalet tajjeb li huwa still carbon fuel. Meta inti tixtri mill-interconnector mill-kontinent li issa allura għandu mix oli minħabba li tlaħqu it-targets tal-fuels skont id-direttiva tal-2020, inti qed tixtri fuel mill-kontinent li ġa għandu dik il-mix. Allura meta inti qed tiċċarġa ma' grid elettrika li ġa għandha mix fija ta' renewables, hemmhekk imbagħad jidħlu it-targets ta' CO2 u jibdew jgħoddu wkoll it-targets ta' CO2. Sakemm aħna konna qegħdin niċċarġaw vetturi mal-power station l-antika bil-heavy fuel oil, hemmhekk fejn jidħlu CO2 biex jisbatax kien hemm varji, però fejn jidħlu l-Air Quality Directive fejn jidħlu l-PM10 u l-NOx u l-NOx u s-SOx, daw kollha ovvjament m'hemmx emissjonijiet fl-urban context, allura hemmhekk il-kwalità tal-arja ħadd tkun ħafna iktar nadifa. Jiena nixtieq issa minn żewġ affarijiet żgħar. Il-regolamentazzjoni, il-regulation li qegħdin naħdmu fuqha bħalissa tindirizza karozzi ġodda. Jiġifieri l-karozzi li jibdew joħorġu fis-swieq. Allura aħna rridu li l-karozzi ġodda fi-2025 jiena nixtieq li jkun hemm 25% tnaqqis CO2 mill-karozzi ġodda fi-2025 u tnaqqis ta' 50% CO2 fi-2030. U interessanti inti semmejt it-tailpipe emissions. Sa issa llum il-ġurnata l-Kummissjoni għadha tħares lejn l-emissjonijiet dawn li jsejħu tailpipe emissions biex niftehmu l-exhaust li joħroġ mill-exhaust pipe. Jiena nixtieq nara sitwazzjoni jekk jkollna anke karozzi elettriċi fejn nibdew inħarsu lejn l-emissjonijiet tal-karozzi mis-sistema li aħna nsejħula well to wheel. Jiġifieri nieħdu l-produzzjoni kollha tal-karozza kollha kemmi u naraw dik il-karozza kollha kemmi fil-fatt kemm qiegħda tniġġes biex jekk l-elettriku qiegħed jittieħed minn sorsi li jnitsu aħna nkunu qegħdin nieħdu miżura tajba kemm fil-fatt il-karozza tkun qiegħda tiġġenera tniġġis. Anka wieħed jieħu b'konsiderazzjoni l-emissjonijiet li temitja fabbrika li tkun qed tagħmel il-vetturi. Ġifieri hemm impjant partikolari pereżempju ġol-Ġermanja li huwa 100% propelled minn renewable energy sources. Ġifieri anka l-produtturi tal-vetturi li fishom qed jaraw li l-produzzjoni tagħhom ma tkunx tniġġes biex tagħmel dawn il-vetturi li ma jniġġsux. Sfortunatament il-ħin jabdi malaj, grazzi ħafna l-Sur Peter Paul Barbara minn Transport Malta, grazzi ħafna lil Miriam Dalli. Qed noqorbu lejn it-tmiem ta' dan il-programm iżda qabelna nagħtu ħarsa lejn uħud mill-impenji li kellha Dr. Miriam Dalli kemm lokalment kif ukoll fl-istituzzjonijiet Ewropej fil-jiem li għaddew. Waqt li kienet qed tiġi intervistata waqt podcast imtella minn Youth's Voice, l-Europarlamentari Miriam Dalli tkellmet dwar il-qasam tal-ambjent. Kif hija l-koordinatur tal-politika ambjentali tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fih dan il-Parlament Ewropew. Fost it-temi li kienet mistoqsija dwarhom kien hemm dak tal-plastics li qed jispiċċaw fil-baħar. Dottor Dalli qalet li hija ma temminx li twaqqif totali tal-użu tal-plastics hija mira ambizzjuża ħafna u diffiċli biex tintlaħaq millum mal-għada. Minflok sostniet li jeħtieġ li l-użu tal-plastik għandu jiġi mmaniġġjat b'mod aħjar u fejn huwa possibbli prodotti magħmulin mill-plastik għandhom jerġgħu jintużaw u jiġu riċiklati. Żiedet tgħid li anke dwar dan il-qasam jeħtieġ li ssir riċerka u jiġu identifikati materjali oħra alternattivi li jistgħu jintużaw flok il-plastik.
Dwar l-manager tal-iskart, Dr. Dalli saħqet li qed tittama li f'dan il-qasam isir progress, speċjalment f'pajjiżna, hekk kif il-problema tal-manager tal-iskart hija serja ħafna f'Malta. Għaldaqstant jeħtieġ li jkun hemm bidla fil-kultura u fil-mentalità tal-poplu u jeħtieġ li jkun hemm policies adegwati infurzati. Temi oħra li kienu diskussa mill-Europarlamentari Dr. Miriam Dalli kienu t-tibdil fil-klima fejn sostniet illi issa wasal iż-żmien l-Unjoni Ewropea tieħu azzjoni konkreta u mhux tibqa' titkellem biss. Tkellmet ukoll dwar it-tnaqqis tal-emissjonijiet CO2 mill-vetturi fejn qalet li dan it-tnaqqis huwa meħtieġ sabiex iċ-ċittadini Ewropej ikunu jistgħu jgawdu minn kwalità ta' arja aħjar u apparti minn hekk l-industrija Ewropea tal-vetturi tkun tista' tikkompeti m'industriji oħrajn li bħalissa qed jipproduċu vetturi elettriċi. Il-ħamis 10 ta' Mejju l-Europarlamentari Miriam Dalli kienet mistiedna għal attività organizzata mill-President's Foundation for the Well-Being of Society. Din l-attività li kellha l-forma ta' workshop għal studenti tal-iskejjel sekondarji kellha t-tema tal-ħolqien tal-paċi. Flimkien mal-istudenti mill-iskola ta' St. Patrick, Dr. Miriam Dalli ddiskutit kif nistgħu noħolqu ambjent ta' paċi kull fejn inkunu, mod partikolari fl-iskola u anke d-dar. Min-naħa tagħhom l-istudenti proponew idejat dwar kif il-politiċi jistgħu jikkontribwixxu favur ambjent mimli paċi. Matul dan il-workshop l-istudenti rrekordjaw messaġġ għal tfal oħra biex jibdew jagħmlu differenza fil-ħajja ta' xulxin, ħalli bekk ikunu jistgħu jgħinu lil xulxin. Tfal oħra ddiżinjaw t-shirts b'messaġġi favur il-paċi. Dr. Miriam Dalli nħatret bħala waħda mill-kelliema tal-Parlament Ewropew għal kampanja Dying to Work li tnedit fl-Ingilterra u issa nferxet madwar l-Istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-kampanja Dying to Work qed timbotta l quddiem il-bżonn ta' leġiżlazzjoni Ewropea komuni li toffri protezzjoni lil ħaddiema b'mart terminali kif ukoll benefiċċji lil ħaddiema f'każ li jkunu mkeċċija mix-xogħol minħabba l-kundizzjoni tagħhom, benefiċċji li jistgħu anke jintużaw mill-familja tal-ħaddiem għal spejjeż li jistgħu jinkorru brabta mal-mar tal-ħaddiem biex anke jtaffu l-pis finanzjarju fuq il-familja. Brabta ma' din il-kampanja, Miriam Dalli ħabbret illi ser jitneda focus group bejn membri parlamentari Ewropej sabiex uffiċċji differenti ta' membri parlamentari Ewropej u anke stakeholders oħra jiddiskutu flimkien u jaraw kif jistgħu joffru l-aħjar protezzjoni lil ħaddiem. L-MEP Dalli temmet tajt li fuq livell lokali temmen li pajjiżna għandu l-potenzjal illi jkunu wkoll minn ta' quddiem sabiex joffri protezzjoni holistika lil ħaddiem. U b'dak is-servizz naslu fit-tmiem ta' edizzjoni oħra tal-programm Prijorita Malta. Nixtieq nirringrazzja lil Donella minn dik lab tan-naxxar li ħadet ħsieb id-dera tiegħi għal dan il-programm, grazzi wkoll lit-tim tal-produzzjoni u lill-kru tekniku. Programm ieħor bħal dan jixxandar nhar is-Sibt fil-5 ta' war nofsinhar u tinsewx ir-repetizzjoni il-ħamis fi 11 ta' bil-lejl. Insellmilkom.